Il-kumpless sportiv tal-Pixxina Nazzjonali f'Tal-Qroq reġa' fetaħ il-bibien tiegħu wara li tlesta xogħol ta' manutenzjoni estensiv. Ir-riġenerazzjoni tal-Pixxina Nazzjonali kienet wiegħda ta' dan il-Gvern bilan li tiġi indirizzata l-problema enormi ta' telqa illi kienet ilha takkumula għal dawn l-aħħar 20 sena. Dan sostnih is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Chris Ġus li fisser kif l-aħħar snin ġew investiti l fuq minn 3 miljun euro fuq dan il-kumpless. Dermot Galea l-kap tal-faċilitajiet sportivi ta' Sport Malta elenka fid-dettall ix-xogħol li sar fil-kumpless. L-ewwel nett l-iktar ħaġa importanti kienet li jinbidel id-dekk tal-pixxina li kien jinsab fi stat ħażin ħafna kemm mid-dera u kif anke l-periklu tal-istess users ta' dan il-kumpless. Mbagħad ħadna inizjattiva li nieħdu ħsieb anke l-maintenance tal-ġiex pixxini fejn wara li battalnihom elajna l-art kompletament u rġajna għamilniha mill-ġdid u biddilna ħafna mill-madum ta' mad-dawra tal-pixxini li kien fi stat ħażin. Saret manutenzjoni fuq is-South Block u nbnew mill-ġdid iċ-changing rooms kif ukoll saret sistema ġdida ta' enerġija sabiex jitnaqqas l-użu tal-fuel u l-kumpless ikun aktar effiċjenti. Wara twettiq ta' din il-weda, issa l-Gvern mistenni jkompli jiffoka fuq weda oħra li hija dik tal-pixxina magħluqa fil-Kottonera. Xogħlijiet li mistennija jibdew fil-jiem li ġejjin kif mistenni joħroġ l-ewwel tender. Ma naqasx ukoll l-appell li xtaq iwassal Dermot Galea għal dawk kollha li jagħmlu użu mill-pixxina. Li jibżgħu għalih jrid jispiċċa l-vandaliżmu snin fuq snin fuq snin dal-kumpless dejjem sofra vandaliżmu u mhuwiex ġust. Għamilna investiment kbir sentejn ilu fiċ-changing rooms u sfortunatament ngħid mill-għada bdejna bit-kissir għal xejn u biqżies u mhuwiex ġust dan huwa investiment tal-isport Malti, dan huwa investiment li kemm il-management, kemm il-pixxina, il-ħaddiema tal-pixxina xammarna biex nagħtu riżultat tajjeb.